it-tnejn ta' 23 ġimgħa matul is-sena, sena 1. Qari mill-Evanġelju ta' San Luqa, kapitlu 6, versi minn 6 sa 11. F'sibt ieħor, Ġesu daħal fis-sinagoga u qagħad jgħallem. Kien hemm raġel li kellu idu il-leminija nixfa. Il-kittiba u l-Fariżej kienu moħħhom fih biex jaraw jekk kifejjaqx f'jum is-sibt, ħalli bekk isibu fuq ix jixluh. Iżda hu għaraf ħsibijietom u qal lir-raġel li kellu idu nixfa, qum u oħroġ fin-nofs. Dak qam u ħareġ fin-nofs. U qalilhom Ġesu: ħa nistaqsikom ħaġa. X'jiswa nhar ta' sibt? Tagħmel il-ġid jew tagħmel id-deni? Issalva ħajja jew teqrida? U xeħed ħarsa madwaru fuqhom il-koll. U qal ir-raġel: mitt idek. Hekk għamel dak, u idu reġgħet saritlu qawwija u sħiħa. Iżda huma xelu bil-korla u bdew jiddiskutu bejniethom x'ser jagħmlu b'Ġesu. Il-kelma tal-mulej tifħir lilek Kristu. X'kienet l-intenzjoni ta' Ġesu għal kmandament ftakar f'jum il-mulej u qazzu? Il-kittiba u l-Fariżej ridu jaqbduh jikser ir-ritwal ta' jum il-mulej li għalihom kien is-sibt, ħalli bekk ikunu jistgħu jakkużawh li qed jikser il-liġi ta' Alla. Fi ftit kliem imma b'tifsira qawwija, l-Evanġelista Luqa jikteb: Ġesu għaraf ħsibijietom. Huma kienu mimlija bil-korla u bil-mibeda lejn Ġesu, għaliex kienu jpoġġu ir-raġunamenti tagħhom ta' x'inhu tajjeb u ħażin fuq kollox, saħansitra fuq Alla nnifsu. Ġesu juri l-iżball li kienu fih billi jindika l-intenzjoni ta' Alla għal jum il-mulej, li tagħmel il-ġid u s-salva ħajja aktar milli li tagħmel id-deni u tiddistruġġi ħajja. Aħna l-insara niċċelebraw il-ħadd bħala jum il-mulej biex infakru l-opra tas-salvazzjoni ta' Alla f'Ġesu Kristu u l-ħidma tal-ħolqien il-ġdid li hu wettaq bil-mewt u l-qawmien tiegħu. Li nistrieħu f'jum il-mulej hu mod kif nesprimu unur lejn Alla għal dak kollu li hu għamel magħna. Dan il-mistrieħ imma ma jeskludix il-parteċipazzjoni fil-qudiesa u tqarbin imqaddes u l-imħabba li għandna nuru lejn il-proxmu tagħna. Jekk aħna verament inħobbu lil-mulej fuq kull ħaġa oħra u fuq kull persuna, allura din l-istess imħabba ser tkun l-istess għajn li minna inħobbu wkoll il-proxmu tagħna kollu. Inti tonorah lil-mulej bil-mod kif tiċċelebra il-jum tiegħu, il-jum tal-ħadd, bi preparazzjoni tajba għall-qudiesa permezz tal-qrar u tqarbin u bil-mod kif turi mħabbtek f'servizz lejn kulħadd. Aziz mulej, fir-rebħa tiegħek fuq id-dnub u l-mewt fuq is-salib u bil-qawmien tiegħek, inti tajtna it-tama ċerta li għad naqsmu miegħek fil-mistrieħ etern għal dejjem fil-ġenna. Indur lejk, Aziza Ommi Marija, inti
li diġà tinsab bir-ruħ u l-ġisem fil-ġenna. Itlob miegħi biex inħalli l-libnek jittrasforma lil qalbi bimħabtu, ħalli nkun nista' nobdi bqima il-preċett tal-jum tiegħu billi niċċelebra kif jixraq il-qudies u nservi lil ħut il-bnedmin kif int u ibnek kontu u għadkom isservu lilna. Amen.